Dik il-ħabta, Ċesari Awgustu ħareġ digrid biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Dan kien l-ewwel ċensiment li sar meta Kirinu kien gvernatur tas-Sirja. U kulħadd mar jinkiteb kull wieħed fil-belt tiegħu. Giuseppe wkoll mar mill-Galilija, mill-belt ta' Nazzaret u tal-Alludija fil-belt ta' David jisima Betlem. Għax hu kien mid-dar u l-familja ta' David biex jinkiteb flimkien ma' Marija, l-arusa tiegħu li kienet ila. Ġara li meta kienu hemm Marija l-ilha żmien biex teħles u wildet l-ewwel iben tagħha. Fisqitu u meddittu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. F'dawk l-inħawi kien hemm xi rajja fir-raba, qassa mal-merħla tagħhom bil-lejl. U derilhom Anġlu tal-Mulej, il-glorja tal-Mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-Anġlu qalilhom tibżewx għax araw, hija tinħabbrilkom ferħ kbir. Ferħ li se jkun għal poplu kollu. Illum, fil-belt ta' David, twelidilkom Salvatur li hu l-Messija, il-Mulej. U bħala sinjali kolkom dan, issibu tarbija mfisqija u mimduda f'maxtura. F'daqqa waħda, inaqdu mal-Anġlu għad kbir ta' tajja tas-sema, ifaħru lill-Alla u jgħidu, Gloria lill-Alla fl-ogħla tas-smewwiet, u slim fl-art l-bnedmin li joġbu lilu. Meta mbagħad l-Anġli ħallewhom u telgħu s-sema, ir-rajja bdew jgħidu lil xulxin, ejjew immorru Betlem, ħanaraw x'ġara kif għarrafna l-Mulej. Marru mela jaġlu u sabu lill-Marija u l-Ġuseppi bit-tarbija mimduda f'maxtura. Kif raw dan, dew jarfu b'kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija. U kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet toss f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura. Isebħu u jfaħħru lill-Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-Anġlu kien qalilhom.